Fl-okkażjoni tal-Jum Dinji magħruf bħala Idaho't, is-Segretarjat Parlamentari għar-Riformi u l-Ugwaljanza organizza Business Breakfast bilan li jiġi diskuss il-progress li sar f'pajjiżna u l-ħidma li fadal issir. Irsipura din l-attività kien li tiskatta diskussjoni dwar il-ħtieġa li pajjiżna jibqa' jaħdem favur politika ta' ugwaljanza. Waqt id-diskussjoni li għalija attendew numru ta' rappreżentanti mis-soċjetà ċivili u minn għaqdiet non-governattivi, spikka l-progress leġislattiv li sar f'Malta, tant li llum pajjiżna huwa rikonoxxut bħala l-aqwa fl-Ewropa fil-protezzjonijiet tad-drittijiet tal-bniedem tal-persuni LGBTIQ. Minkejja dan huma fissru kif għad baqa' ħafna xi jsir biex tassew nindirizzaw l-istigma u l-mentalità diskriminatorja li għadha teżisti f'ċerti joqsma tas-soċjetà. Fid-diskors tagħha s-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-ugwaljanza u r-riformi, Rebecca Buttigieg, spjegat numru ta' inizjattivi li joħorġu minn manifest elettorali laburista u li se jgwidaw il-ħidma tal-Gvern matul din il-leġislatura. Ewlenin fosthom minn mit-twaqqif ta' ċentru għal komunità LGBTIQ u l-implementazzjoni ta' pjan nazzjonali dwar l-ugwaljanza u mainstreaming tal-liġijiet proposti. Buttigieg saħqet fuq l-importanza li niċċelebraw jum bħal dan anka fid-dawl ta' bosta kisbiet. Ħafna nies isaqsu għalfejn għandna bżonn niċċelebraw din il-ġurnata, għandna bżonn niċċelebraw għaliex minkejja l-kisbiet kollha li għamilna l-ugwaljanza mhijiex option, mhijiex għażla u għalhekk irdu nibqgħu naħdmu sabiex dawn is-suġġetti jibqgħu fuq il-prijorità tal-politika tagħna. Fil-konferenza ħadet sem il-Kummissarju Ewropew Helena Dalli li elenkat ix-xogħol li qed isir biex l-Unjoni Ewropea tkun aġent ewlieni tal-inklużjoni soċjali u r-rispett lejn id-drittijiet fundamentali tal-persuni LGBTIQ fl-istati membri kollha tagħha. Intant il-Prim Ministru Roberta Bella fi tweet ikkummenta li fil-waqt li qed niċċelebraw dan il-jum irridu nħadnu id-diversità u nieqfu flimkien kontra kull tip ta' diskriminazzjoni. U għarrimarka li fil-waqt li Malta ġiet ikklassifikata bħala l-ewwel fl-Ewropa brabta ma' drittijiet favur persuni LGBTIQ, nistgħu u se nkunu qed naħdmu u nwettqu aktar.